Il-President ta' Malta Miriam Spiteri de Bono qalet li l-kampanja tal-istrina ta' din is-sena se tissokta permezz ta' tradizzjoni qawwija ta' ġenerożità fost il-poplu Malti. Qalet li kull donazzjoni, żgħira jew kbira, hija mbirka għax tiġi mill-qalb u kull għotja minn ċenteżmi sa' eluf mill-lotjiet fil-karus tal-Piggy Bank fl-iskejjel għal donazzjonijiet minn kumpaniji tejn biex ittejjeb il-ħajjiet ta' dawk li għandhom bżonn għajnuna tal-Community Chest Fund. U hija ben intenzjonata. Għax hija intenzjonata mill-bidu sa tmiem biex ngħinu. U aħna għandna responsabilità. Illi dawk il-flejjes li jkollna f'idejna naraw illi jgħinu il-min ikun fil-bżonn. F'kummenti lil TVM News il-President spjegat li l-MCCF mhix se tkun qed tilqa' donazzjoni ta' 200,000 euro mill-kumpanija tal-Crypto Finance Binance. Tak miljun, jew nofs miljun, inti trid tara minn ġew dawk. Due diligence importanti speċjalment fejn tidħol il-presidenza. Waqt li ltaqat mal-istudenti tal-iskola, il-President akkumpanjata mill-Ministru għall-Edukazzjoni Clifton Grima spjegat l-għanijiet tal-kampanja u wieġbet mistoqsijiet li saru mit-tfal. George Manole u Elisa Ġusbonati spjegaw xi tfisser għalihom l-istrina. Nagħmlu ħbieb, ngħinu l-tfal l-oħra ta' barra minn Malta. U ta' Malta wkoll? U ta' Malta. Biex ngħinu l-tfal li jkollhom bżonn. Il-President qalet li s-sena l-oħra mill-karusijiet inġabru ma' 60,000 euro.